Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Nsemmilkom, illum ħankomplu fi waqfna l-ġimgħa l-oħra, tiftakru konna qegħdin nisimgħu programm interessanti ħafna, rekordjat dirett f'wieħed mill-ħwienet ta' Żejtun minn ta' Ġannabar u kien magħna l-Vince magħna hawnhekk u Vince Karabot u ħankomplu nisimgħu l-ftit li kien baqax u interessanti li nagħlquh min kien qiegħed idoqilkom hawn Vince. Kien idoqilna Ċapara u kien akkumpanjat minn George Zableġun u Andrej Taqrendi. Sawa, u kontu tintan, fakkarna fti minn kontu inti. Konna jena Grazzi Garawa, Zeppi Zabbuġi u Zeppi Xakkaj. Sawa, Zeppi u Zeppi Zabbuġi u Xakkaj kontu għadjannu fuq il-festa u inti u Grazzi kontu tintannu fuq minn għandu jitkellem ċawaton flana u minn mandux. Ħankomplu mill-ewel fiħallejna.
The food that I had,
Mela dika kienet is-silta li kien baqanna, program tal-ġimgħa l-oħra, u issa nibdew silta oħra. Tedina Vince jogħġbok min. Ejwa George dej suret tal-Buċċi, edejn jiena u id-Dani. Zerin ma ġejsin ta' Nekews, zerin ta' Vestru, ma ġejsin in-Nekews. U mabli z-Zabbuġi, mabli ma Karnu l-Bahri. Tajjeb, ħalli nisimgħu daqsxejn waħda.
Mela, immek ikonna nieqfu għal ġri qed jafas, pero Vince jidinna kemm tgħidilna biss min qiegħed Janni. Inti min iktar? Hawnhekk konna qegħdin nagħmlu Ġorġina u d-Dani Vella. Sewa. Zerin ta' Vestru u Jason Innekews. U Mabli Zebbuġi ma' Karnu l-Beħri. Tajjeb. Zebbuġi. Zebbuġi kunna ġiex tisbiru ta' ormi. Tajjeb, mela ħana ringrazzjawkom u nisednukom għal-programm tal-ġimgħa dieħla. Insemmilkom. Smajtu Tisqifa għall-lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.